Dalgħodu l-membri tas-Segretarjat tal-Ministeru għar-Riċerka, Innovazzjoni u l-Istrateġija l wara l-COVID-19 morna f'żewġ lokalitajiet flimkien ma' membri tal-familja tal-istess impjegati sabiex nagħtu daqqatit għaż-żamma tal-indafa f'dawn il-lokalitajiet. Morna Marsaskala n-naħa tar-Ramla jew il-Bajja ta' San Tomas u morna l-Imqabba dejn il-Ġibjun fejn hemmhekk naddafna partijiet minn dawn iż-żewġ postijiet tant frekwentati kemm min-nies tal-Marsaskala kemm min-nies tal-Imqabba u l-familji tal-madwar. Aħna nemmnu ħafna li l-indafa pubblika u l-ambjent huma importanti ħafna għal-livell tal-għejxien tal-familji li joqogħdu fid-diversi postijiet f'pajjiżna. Tant nemmnu f'dawn l-affarijiet illi middejna jdejna u dalgħodu għamilna din il-tindifa u ħankomplu nagħmlu eżerċizzi ta' dan it-tip għaliex nemmnu ħafna fil-bżonn li nqajmu kuxjenza u nagħtu daqqatit sabiex l-indafa pubblika fid-diversi lokalitajiet tkun imħarsa u tkun miżmuma.